Shaking in the rubble, walking over glass. L-Eurovision għaddas da diskussjonijiet il-kontroversji u l-ġudizzji paw għaddejjin. Reazzjonijiet diversi għall-edizzjoni ta' din is-sena. Konċetta Wurst ir-rebbieħa u l-protagonista kienet fuq fhom ħafna. Kienu bosta li joġbithom din il-kanzunetta. Kulħadd imbejra għalija, ġifieri naħseb li kien ħaqqa li tirbaħ. Ma x'taħseb li kellha diskaliġiet l-ewwel il-mużika jew forsi d-dehra differenti? Naħseb id-dehra tagħha kif kienet naħseb għamlet il-pik tagħha wkoll, ma d-diska kienet sabiħa wkoll. Ġbidt id-diska li rebħet ħafna. Kien ħaqqu. Nkunu hemm nikkompetu u mbagħad li jiġri jiġri. Min ġi l-ewwel kien ħaqqu jiġi l-ewwel. Tfajla tajt l-apparenza tagħha kienet fattur importanti għar-rebħa. Kien hemm min show jafta dizzejiet u hekk. Naħseb l-istil kien fattur importanti li rebaħ id-diska li ġi l-ewwel. L-istil kif forsi anki l-image tiegħu. Forsi jagħmilha kien over the top u hekk, ma d-diska sabiħa għandu leħen sabiħ. Oħrajn jgħidu li Malta kellha tikseb pożizzjoni ferm aħjar. Ma rebħitx li xtaqt. Malta kien ħaqqa ħjar taħseb? Aha. U min rebaħ, min ġi l-ewwel, taħseb li kien ħaqqu l-ewwel? Iktar bid-dehra tiegħu rebaħ naħseb. Għax tħassru naħseb. U hija mara bil-leħja. Vaj. X'dehr li? Malta stajtna li tmur għal aħjar għax kienet tajba, kienet dana kif tgħid, il-grupp kien tajjeb ħafna u U l-voti tal-pajjiżi ġirin taħseb għadhom jaffettwa? Iva, mhux hekk, skont il-ħbieb, il-ġirin tagħhom. Għax aħna Malta m'għandniex imdawrin bil-baħar.